Din hija l-Aziza Malta tagħna. Aħna l-Maltin inħobbu d-dar tagħna. Tista' tgħid hija l-ħolma ta' kull Malti li jkollu dar sabiħa. Dan. Tu għalik jek nejdlek xi ħaġa. Mhux naħu għalija, mill-ilek hija ullin affektant sakħija. Ma ħanajdlek. Eja, tuħx tiddejja. Għandek dar sabiħa wkollox, imma. Jo naf, naf, qatt ħsieb. Iżu għaw dik id-daqsxej żgħira bard. Tikka. Taħseb. Strina tnaqqasha. Ma vera ma tistiex, inta tistieda nruħ hekk bidejk, u ma toqgħod tgħid li għandil taħdek. U sakemm id-dan u san qed jiġġieldu hemm wara biex jiddeċidu jekk din id-dar hawnx il-bart jew le, jien se ngħidilkom ftit fuq x'inhu l-programm tal-lum li hu proprjament fuq it-temperatura tad-dar tagħna, imma qabel xejn tlaqna l-istorja.